Fil-qorti llum ikompli jinstema' l-każ kontra Mario Vella li jinsab mixli li kien kompliċi fl-attentat taqtil fuq pulizija fl-2005 fi sparar li kien seħħ fi triq il-Mitħna f'Ħal-Qormi. Dalgħodu d-difiża argumentat li Mario Vella ta' 28 sena minn Santa Venera ma kellu ebda parteċipazzjoni fiżika jew morali fil-każ tal-isparaturi lejn il-pulizija fi frar tal-2005. Fl-aħħar sigħat il-qorti semmet dak li għaddiet minnu Janika Abdilla li dak iż-żmien kienet it-tfajla ta' dak li qed jissejjaħ bħala l-moħħ wara dan l-inċident Marco Paċ, magħruf bħala l-Pinsel. Abdilla qalet li fil-ħin tal-isparar Marco Paċ kien qed iżomm machine gun f'id waħda u center flit l-oħra meta qalilha li rrid imut bħal Scarface, film li kien ossessjonat bih. Hija qalet fil-qorti li l-ħajja tagħhom kienet iddominata mid-droga kokaina u xorb u li kienet trattata qisha skjava imma mħallsa bid-drogi, minkejja li kienet it-tfajla ta' Paċ u li ta' spiss kien isawwata u jispara leha. Marco Paċ għad irid jgħaddi ġuri. Hija qalet li Mario Vella li qed ikun mixli b'kompliċità wkoll kien trattat bħala skjav minn Marco Paċ li l-ħin kollu kien jewden dwar il-pulizija. L-Union ħaddiema maqudin tiddeskrivi l-emenda li l-Gvern daħħal biex l-Assoċjazzjoni tal-Pulizija tingħata libsa legali ta' Union bħala dritt imnaqqar. L-Union tajt li dritt li daħal il-Gvern huwa mnaqqar għaliex mhux biżżejjed biex jindirizza dritt u l-libertà tas-Assoċjazzjoni tal-Pulizija u dan għaliex il-Pulizija għandu jkollhom id-dritt ta' assoċjazzjoni fi kwalunkwe union tal-għażla tagħhom. Tajt li tistenna li l-Gvern jagħmel l-emendi biex il-ħaddiema kollha fil-korpi dixxiplinati mhux biss il-Pulizija ikollhom dan id-dritt bħal f'pajjiżi oħra Ewropej. Fosthom l-Union issemmi l-Gwardjani tal-Ħabs, il-membri tal-Protezzjoni Ċivili u l-membri fl-Armata. Il-UHM qalet dan fis-stqarrija wara li aktar kmieni din il-ġimgħa l-General Workers Union bl-istess mod ikkritikat lill-Gvern fuq dan id-dritt imnaqqar. Il-Partit Laburista qed iwiegħed li Gvern ġdid jagħti dan id-dritt sħiħ lill-Pulizija li jissieħbu fil-Union tal-għażla tagħhom. Studju dinji li jsir mill-Aġenzija Transparency International kull sena jikklassifika lil Malta fid-39 post fil-lista ta' korruzzjoni. Meta mqabbel mal-klassifika tas-sena li għaddiet, pajjiżna waqa' żewġ postijiet. Fost is-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea, Malta tinsab mal-aktar pajjiżi b'livell ta' korruzzjoni għoli. Fost il-pajjiżi li huma inqas korrotti minn Malta hemm l-Emirati Arab Magħquda u l-Qatar li mhumiex membri tal-Unjoni Ewropea. Fost il-każijiet ta' korruzzjoni li setgħu tefgħu lil pajjiżna aktar lura fil-klassifika hemm l-iskandlu tal-Power Station ta' Dellimara. Fis-satejta wara nofsinhar illum isir il-funeral tal-Isqof Awżiljarju Monsinjur Annetto De Pasquale li miet nhar it-tlieta li għadda fl-età ta' 73 sena. Il-bira huwa kien espost tal-qima tal-pubbliku fil-Knisja Arċimatriċi ta' San George f'Ħal-Qormi. Dalgħodu huwa kien espost tal-qima tal-pubbliku fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Fis-satej tibda l-quddiesa b'suffraġġju għar-ruħu immexxija mill-Arċisqof Monsinjur Pawl Cremona. Illum qed ikun infakkar il-Jum Dinji tal-AIDS. F'Malta bejn l-1986 u l-2010 kienu rrappurtati 81 każ ta' AIDS. Minn dawn 58 mietu kawża ta' din il-marda. Sa dan it-tant fl-okkażjoni ta' dan il-jum il-Partit Laburista qal li jeħtieġ li l-Gvern jiddedika aktar riżorsi għall-edukazzjoni biex iqajjem kuxjenza dwar din il-marda u biex iwettaq miżuri prattiċi ta' prevenzjoni. Il-kelliem ewlenija Laburista s-saħħa Mary Louise Colejro Preka qalet li mhux biżżejjed li l-Gvern jgħid li għandu strateġija u politika dwar is-saħħa sesswali, iżda jeħtieġ li dan jimplementa din il-politika fl-iqsar żmien possibbli. Il-temp illum għandu jkun sabiħ b'viżibilità tajba. Riħ ħafif l-aktar mill-grigal li jsir varjabbli. Baħar ħafif b'imbagħad baxx mixlok li jsir mill-vant. L-ogħla temperatura 19 grad Celsius. L-inqas temperatura 12 grad. Dik tal-baħar 20 grad Celsius, indiċi UV 3.